Diversi permessi biex isir xogħol fuq it-tliet sptarijiet li l-Gvern għadu jħallas il-miljuni għalihom għadhom lanqas biss ġew proċessati u għadhom qed jistennew u kollox jindika li ħafna mill-applikazzjonijiet għall-immodernizzar ġew preżentati sena l-oħra. Marthes De Bono, rappreżentanta legali f'isem l-Awtorità tal-Ippjanar, qalet li fost xogħlijiet li għadhom qed jistennew permess hemm il-Master Plan tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fil-waqt li applikazzjoni li għadha sospiża hija dik biex ikun hemm żieda fis-sodod tal-istess sptar ta' Għawdex. Dan kollu ħareġ meta quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale tkomplit il-kawża li qed issir mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fejn qed jintalab li jitħassar il-kuntratt ta' Vitals Global Healthcare għat-tmexxija ta' 3 sptarijiet pubbliċi. Tul is-seduta kellu jiġi ukoll is-Segretarju tal-Kabinett Mario Kutajjar iżda u ippreżenta rikors illi ma setax jagħmel dan peress illi tul il-jum ta' tnejn jitlaqqa l-Kabinett u bħala segretarju irid ikun preżenti. Kutajjar sostna wkoll li d-dokumenti tal-Kabinett li qed jintalbu biex jiġu preżentati igawdu minn privileġġ. Min informazzjoni li għandu Net News, l-Avukat Edward De Bono li qed jidher l-Adrian Delija irid li jkun jaf eżatt kemm il-darba d-dil ta' 3 sptarijiet kienu fuq l-aġenda tal-Gvern. Intant, f'seduta oħra, ir-rappreżentant legali tal-Awtorità tal-Ippjanar se jġib aktar dokumenti relatati fosthom il-Commencement Notice jekk daħlitx l-applikazzjoni u meta ddaħlet. Marthes De Bono qalet li fuq il-ħruġ tal-permess tal-Isptar Kering Grek waħdu m'hemmx applikazzjoni għax dan jifforma parti mill-Isptar Salluqa. Hija qalet li kienet qed tippreżenta dokumenti fuq l-applikazzjonijiet li kien hemm mill-2015 lil hawn. Sospiżi wkoll hemm applikazzjoni min-naħa ta' Stewart biex titwaqqa l-outpatients, il-kappella u parkeġġ taħt l-art u dan peress illi qed tintalab aktar informazzjoni. Il-kawża quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale issa marret għas-16 ta' Ġunju illi ġej.